Ġan. U din Janet, il-mara tiegħu. U dan Danny, it-tifel tagħhom. Ftit żmien ilu, Ġan jitlef lil Janet. Kienet għadha żgħira. Tlift il-mara, tlift it-tifel tilef il-lom ukoll. ħafna nimmissja. Ma tistax ma timmissjaħiex, nitmissjaħ kuljum. 17 sena u n-nar kien għadu hemm. Ma konniex iddejjaqna minn xulxin, laqgħa xejn. Għalhekk diffiċli ħafna. Mejju 2017. Janet tħallina. U niftakar meta telaq kulħadd u kont waħdi. Telqet meta kont waħdi, rrid tistenna li nkunu għedna. Għandna ċ-ċimiterju n-naxxar ħdejna u m'hemmx għalfejn nidħol ċ-ċimiterju nista' noqgħod quddiem il-grada hemmhekk nara l-adba tagħha hemmhekk u nkellimha ngħidilha x'għamilt u x'm'għamilx u nikbi ovvjament għax niftakar fiha. New Year's Eve nofs il-lej jienu t-tifel inqattaw hemmhekk. Meta jinqeleb nofs il-lej nkunu hemmhekk wara l-grada qed inħarsu lejha biex ngħaddu New Year's Eve, New Year ngħadduha magħha. It-tifel ukoll jiftakar fiha kuljum. Kuljum. Joħroġ barra fil-gallerija, jgħidilha x'għamel f'dik il-ġurnata u x'kienet jaħseb etc. Ħares li jissema kuljum m'hemmx ismu. U mbagħad fl-aħħar at the top of his voice ikun x'in ikun jista' jkunu s-sija ta' filgħodu. Jgħid good night, I love you. U t-triq kollha tismagħha di u kulħadd ikun qed jistennija naħseb kuljum. M'għadux jikbi. Imma jkellimha kuljum jisu xorta qiegħda f'ħajtu u nitkellmu fuqha mhux nevitaw is-suġġett laqgħa xejn. Naħseb dik l-iżjed ħaġa li nixtieq li t-tifel tiegħi ikompli fuq dawk il-valuri li tagħtu hi. Konna qed nitkellmu fuqha dil-biċċa xogħol u qalet li għattilha ma setax ikunu għar l-affarijiet. Qalet li iva setgħu jkunu ħafnar. Għattilha x'inti tajt. Qalet li seta' il-kanser ikun fuq it-tifel. U kien ikun ħafnar. Hekk kienet taħseb hi. Di kienet it-tieni darba li kellha l-kanser meta kellha 21 sena minn għalija qabel intaqgħet miegħi. Kellha kanser mod ieħor. U kienet għaddiet minn martirju wkoll dak iż-żmien. Imma għaddiet minnha u fil-fatt l-istorja tagħna kienet naqra iżjed interessanti għax niftakar meta ntqajt magħha laqasad kienet għaddit sena, kienet ġiet fuqi għal-isma, it-tobba tgħiduli li jien ma nistax kolli tfal. Għax tant kella chemotherapy u kienu tawa HRT u kienu tawa ħafna affarijiet li biex ikollha tfal kienet sa tkun diffiċli ħafna. U jien dejjem rid it-tfal, imma tant sirt inħobba dil-mara li għat jekk il-bambin ma jriċ itini tfal ma jtihom lix u minn hawn minn hemm naraw x'nagħmlu. Sirna nafu li hija pregnant, ġifieri kien hemm dik xi ħaġa, dik il-mulejrit li xorta itina tfal. Alla volja kien kważi impossibbli li jkollna tfal. Mur fuq is-soffan, nkun waħdi, tifel ikun mur jorqod u jien dejjem nħossni waħdi.
Għandi ħafna ħbieb, għandi ħafna familja, għandi nies li jgħinuni u nies li jħobbuni u jekk kienu l-uffiċċju, jekk kienu maħuti, jekk kienu mal-ħbieb kollha qegħdin hemm, jiġifieri I'm very lucky. I'm very, very lucky in this respect. Imma dejjem tħossa dik li qiegħed waħdi, qiegħed mingħajra u dejjem nħares lejn is-siġġu l-poltruna fejn kienet tkun u jisa qegħdem. Dik qatt mhux se tmur. Dik qatt mhux se ninsiha. Ftit qabel Janet ħallietna, Jean u Janet jiżżewġu. Ma kienx żwieġ normali fil-Knisja. Iżżewġna bil-Knisja fuq il-poltruna tad-dar. U kienet iżjed speċjali għalija milli għamilt tieċ kif jagħmel kulħadd. U dat tieċ jispiċċa bħala party, di kienet xi ħaġa ħafna. It was much deeper for me. It was much deeper for me. Dik il-ħaġa li dik l-imħabba ħassejta ħafna iżjed għal xi raġuni. U ma rridx ninsija, allura meta nitkellem fuqha, nieħu pjaċir li nitkellem fuqha, hemm min mhux se nsemmiha għal Janet, mhux jibda jaħseb, jerġa' jiftakar Ġan, jien irrid nerġa' niftakar, jien kull darba xi ħadd isemmi lil mara għajnejja jixalu. Dejjem hekk. U nitkellem ma' min nitkellem jekk kienu ma' ħbieb, whatever, dejjem insemmiha. Minix mhux se nsemmiha. Minix anke mat-tifel niftakar u nitkellem miegħu u ngħid remember when mommy did this. Għaxin il-mommy tiegħi kellha l-istess ħaġa. Kellha kanser fil-kolon u fil-fwiet, l-istess ħaġa kif kellha l-mara tiegħi. 30 sena wara pretendejt li l-affarijiet li kienu jagħmlu 30 sena ilu kienu inferjuri b'daqs kemm kienu jafu l-lumu, ma kienx hekk. U niftakar mortan missieri, kon ngħid. Inti rnexxielek jien ma rnexxielix. Biex nfejjaqa. Għadni sal-lum ngħid għalfejn. Għamilt xi ħaġa ħażina. Stajt nagħmel iżjed. Ma nafx. Nibda ngħid. Għamilt kollox li stajt. Dejjem tibda tajt. Forsi jekk għamilt hekk jew għamilt hekk, imma tant għamilna affarijiet. Jekk kienu dieta, jekk kienu tobba, jekk kienu therapies differenti, kollox provajna. Imma ma rridx jaf. Imma jien naħseb kienet taf li sa tgħaddi minn hemm. Janet, qabel mietet, kitbet ittra lil-bina. Kienet itra ħelwa, itra prova tispjega dat tifel ta' 10 snin għalfejn se jitlef il-lommu. Mbagħad kitbit li waħdi wkoll ma kontx naf li kitbit li waħdi. Li tridet nitkompli. Anke biex insib xi ħadd ieħor, pereżempju, eventwalment mhix xi ħaġa li tista' tisma' xi ħadd jgħidha dik. Mara tiegħek tajda. Li titkompli bil-ħajja. Tissib li I have to find happiness again. Okkażjonijiet meta tkun għaddejja b'dak l-uġieħ kollu tkun qed titlob li jħodilek. Imma meta mbagħad jħodilek le. Tajt għalfejn ħadili. Għalfejn ma tani ġurnata oħra. Għalfejn ma tanix tiżjed ċans. Kemm nixtieq li kolli ġurnata waħda biss, nagħti kollox għal dik il-ġurnata. Li tisma' leħena jew ma nafx. Kemm nagħmel affarijiet, kemm ngħidil iżjed li nħobba. Kemm ngħidil iżjed li nħobba. Kemm inqatta' iżjed żmien moħħ kieku kolli dak l-opportunità. Ta' fil-lum nibda ngħid kemm neħduhom for granted l-affarijiet. Meta tkun ninna fi kollok il-mara d-dar u ngħidilhom anke sħabi, ngħidilhom narhom jilletikaw fuq ċuċati, ngħidilhom taf kemm intkom fortunati li tmorru d-dar u ssibu dik xi ħadd li tħobb. Anki jekk tiġġieldu, anki jekk tgħaddu minn żminijiet koroħ, imma dik il-ħaġa li tkun hemmhekk u tkun taf li qiegħed hemmhekk.
kemm ma tistgħux teħduha for granted illum hekk ngħid. Nhar il-ġimgħa, 26 ta' April, f'Xarabak, inti tista' tgħin lill-hospice